Illum għandna l-linji gwida mfassla u pubblikati mill-eks kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler, fejn il-membri parlamentari, partikolarment membri tal-kabinett, huma igwidati kif għandu jsir ir-reklamar tagħhom kemm online kif ukoll fuq il-medja stampata. Iżda kollox qiegħed jindika li ftit li xejn id-deputati tal-Gvern qed jagħtu attenzjoni lil dawn il-linji gwida u qed ikomplu jonfqu flus il-poplu għal propaganda personali tagħhom. Dan kif il-Gvern tal-Robert Tabela mhux jaqbel mal-konklużjonijiet ta' rapporti li kien sar minn George Hisler fejn kien sab ksur ta' kodiċi ta' etika fil-mod kif il-Gvern tiegħu iffinanzja pubblikazzjoni propagandistika fil-Gazzetta Kulħadd li ma' pubblikazzjoni swiet 17,000 euro mill-fondi pubbliċi. Dan ir-rapport kien diskuss fl-laqgħa li saret tal-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-Ħajja Pubblika li kienet preseduta mill-Speaker Angelo Farrugia u li għaliha attendow il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard u l-Wib tal-Gvern Andy Allul għall-Gvern u d-Deputati Nazzjonalisti Ryan Kallus u Mark Anthony Sammut għall-Oppożizzjoni. Fil-jiem li għaddew id-diskussjoni bejn id-Deputat Ryan Kallus u l-Ministru Jonathan Attard komplet fuq ix-xandir tal-Istat. Kallus jisħaq li din mhux l-ewwel darba li membri tal-Gvern instabu ħatja babbuż mit-taxxi tal-poplu għall-iskopijiet personali tagħhom. Inizjalment, l-eks ministru is-sabeq bencher laburista Carmelo Abela kien instab ħati li berba 7,000 euro għal-reklamar. Iżda dak iż-żmien tal-Labor kellhom skuża eċċezzjonali għax ma kienx hemm linji gwida. Kien instab ħati wkoll il-Ministru Clyde Caruana li nefaq ftit inqas minn 84 euro mit-taxxi tal-poplu għal reklam biksur tal-kodiċi tal-etika bil-Ministru jisħaq li se jkun qed jirrifondi kollox lura sal-inqas ċentismu. Iżda għal pubblikazzjoni fil-Gazzetta tal-Labor, pubblikazzjoni li ġiet deskritta bħala tfanfir personali tal-ħidma waqt is-sentej ta' pandemija bi propaganda sfaċċata ta' kważi kabinett sħiħ ma jridux jerfgħu responsabilità. Għandna allura min fil-kabinett qed jaqbel qed jirrikonoxxi donnu jisu mhux parti mill-istess kabinett illi m'għandux jintużaw fondi pubbliċi biex noqogħdu nġibu wiċċna law u lem speċjalment anke f'dak il-fuljet tal-kulħadd ftit qabel elezzjoni ġenerali. U mbagħad għandna l-insistenza tagħmel li jidher il-bqija tal-kabinett li donnom iridu jikomplu jibqgħu jużaw dawn il-fondi tagħna. Ryan Kallus insista li l-Gvern irid juri bil-fatti li verament lest jimplementa s-sanzjonijiet u jsegwi il-linji gwida imposti fuq il-membri parlamentari. Inħarsu lejn id-drittijiet tal-membri parlamentari mela le, però id-drittijiet taċ-ċittadini. Daw 17,000 li ġew minn fuqha, daw 7,000 ta' Carmelo Abela. Daw hekk allura hekk jiġifieri ħadd ma jerfa' responsabilità politika, nofqu li rridu flus, mhux biss fuq is-sasparijiet, fuq din nitkellmu, ċuċati iżgħar, ċuċati. 17,000 euro kapaċi tkun paga ta' persuna. Intant lura fil-15 ta' Mejju l-Kumitat għall-Standards Pubbliċi kien mar għal vot biex jiddeċiedu r-rapport jiġix pubblikat jew le, iżda qabel l-Speaker reġa' staqsa lill-membri biex qabel jivvutaw issir seduta mal-Kummissarju għall-Standards, iżda dwar dan ma kienx hemm qbil.